kif titkellem miegħek innifsek ħajjagħmel differenza kbira wkoll. Mela, pereżempju, meta aħna xi ħaġa tmur żmerġ, nistgħu ngħidu wara naqra xi breakdown, x'depression, xi dwejja għandi. Illi anke jekk tgħidha biċ-ċajt, iżda kważi peress li huma kliem negattivi ħajfakruk jew inkella ħajġeluk tħossok fi stat negattiv. U sabu illi aħna jista nistgħu nikkontrollaw kif inħossuna u x'namlu fuq tliet prinċipji li huma fundamentali. Mhux qed ngħid li dawn it-tlieta biss ħajkunu importanti, imma dawn it-tlieta iva huma kruċjali. Number 1 hija l-lingwa, mela x'ngħidu u x'ma ngħidux. Number 2 hija l-fiżjoloġija, jiġifieri kif jiena qed inġib ruħi. Mela hekk pereżempju ngħid il-laħwa xi dwejja għandi u noqgħod nawweġ dari u nitkerraħ u nitkemmex u newden u nsabbat u nagħmel. Il-fiżjoloġija tiegħi iktar isaħħat iddereġini biex jiena nibqa' negattiv, biex jiena qisu il-problema inkompli nereq fiha. U tielet waħda hija wkoll fuq xiex inkun qed niffoka. Mela jiena nista' jkun illi problema illi forsi tkun kbira daqshekk. Tant indum naħseb fija, newden fija, nara kif ħansolvija, nara x'se nagħmel, imbagħad naqgħod nara l-fejn qed ninkwita żejjed fuqha, eċetera, eċetera, dik il-problema tkompli tikber, għax jiena il-ħin kollu ffukat fuqha. Għax jiena flok ma ninvolvi ruħi f'xi ħaġa oħra. Tajjeb l-Ingliż jgħidu you get busy doing something else. Tispiċċa ħin kollu qiegħed tagħtiha l-prijorità ta' ħajtek. U jekk hija xi ħaġa negattiva, allura l-prijorità ħad tkun xi ħaġa negattiva. Imma ħanaqbad illum mal-ewwel prinċipju biss, mal-lingwa. Mela, jekk intom anka teliminaw mill-vokabularju tagħkom ċertu kliem bħal pereżempju xi breakdown, x'depression, xi dwejja għandi, iġri tispiċċa ħajti, iġri tispiċċa d-dinja, eċetera, eċetera, dan bla ma trid il-lingwa tanti qawwija illi moħħok ħajibda jagħtik dak iċ-ċertu feelings li inti assolutament ma tridhomx. Immejja ngħidu ġralek xi ħaġa anka serja u minflok ma tgħid kemm midix xi ħaġa kbira tgħid illum inqalat li challenge. Jew illum tgħid għandi xi ħaġa qed tinkwitani xi ftit, jew tgħid hemm xi ħaġa dejqitni naqra. Jekk inti anke kważi tgħidha b'nofs ċajta jew b'nofs daħqa, dik l-istess problema inti naqqastra l-impatt fuqek, mela baqgħet l-istess challenge eżatt, imma għax inti qed tindirizza u titkellem fuqha b'tali mod illi mhux daqshekk bombastiku, mela qed tissejħilha bħala challenge żgħira flok ma problema kbira x'depression, tajjeb, dik l-istess ħaġa kif tinħass kif tħossa inti ħajkun kompletament differenti. Jekk dan il-video tal-nimtu xi ħaġa minnu ħanistidinkom tagħmlu share u jekk jogħġobkom anke like ħalli jkun hemm anke nies bħalkom illi huma friends magħkom fuq Facebook illi jitgħallmu xi ħaġa minn dan il-video wkoll. Niltaqgħu.